Udjenza ġenerali tal-Papa Franġisku, l-erba 23 ta' Marzu 2022. Cari fratelli e sorelle, Eżis Ħuti, l-odwa tajba. Nella Bibbia, fil-Bibbja, qabel ir-rakkont tal-mewt ta' xwejjaħ Mosè, għandna testament spiritwali tiegħu imsejjaħ Kantiku ta' Mosè. Dan il-kantiku u qabel xejn stqarrija mill-isbaħ ta' fidi u jgħid hekk. Irrid inxandar isem il-mulej, faħruh intom lill-Alla tagħna, għax hu l-blata tagħna perfett hemm ilu u l-koll ġusti t-triqat tiegħu. Alla ta' kelmtu u ma jmqarraqx, kollu ħaq u kollu sewwa. Imma hija wkoll memorja tal-istorja li għex ma' Alla, tal-avventuri tal-poplu li ssawwar fuq il-fidi f'Alla ta' Abram, Isakku u Ġakobb. U għalhekk, Mosè jfakkar ukoll l-imrar u d-deluzjonijiet li kellu Alla nnifsu. Il-fedeltà tiegħu kontinwament hi mġarba mill-infedeltajiet tal-poplu tiegħu. Alla fidil u tweġiba ta' poplu infidil. Bħalli kieku l-poplu rid iġarrab il-fedeltà ta' Alla. U jibqa' dejjem fidil rib tal-poplu tiegħu. Din hija sewa sew il-qalba tal-kantiku ta' Mosè, il-fedeltà ta' Alla li sseħibna tul il-ħajja kollha tagħna. Meta Mosè jlissen din l-istqarrija ta' fidi u jinsab fuq l-adba tal-art imwieda. U anki ta' tluq tiegħu minn din il-ħajja. Kellu 120 sena, jgħid ir-rakkont, imma kien għadu ma ċċajparx daw l-għajnejh u anqas saħħtu mar ħietu. Dik il-ħila li jara realment imma jara wkoll simbolikament kif għandhom l-anzjani li jafu jaraw l-affarijiet, it-tifsira l-aktar profonda tal-affarijiet. Il-vitalità tal-ħarsa tiegħu hija don prezzjuż. Hekk jista' jgħaddi l-wirt tal-esperjenza twila tal-ħajja u tal-fidi tiegħu biċ-ċarezza meħtieġa. Mosè jara l-istorja u jgħaddi l-istorja. Ix-xjuħ jaraw l-istorja u jgħaddu l-istorja. Xjuħ hija li jkollha l-grazzja ta' din iċ-ċarezza hija don prezzjuż għall-ġenerazzjoni li tiġi warajha. Is-smieħ personali u dirett tar-rakkont tal-istorja tal-fidi li wieħed ikun għex, bitluħ u l-inżul tiegħu xejn ma joħodlu postu. U kemm utli li wieħed jaqra fuq il-kotba, jara fil-films, jikkonsulta fuq l-internet, din qatt mill-istess ħaġa. Din it-trasmissjoni li hija tradizzjoni vera u propja, it-trasmissjoni konkreta tax-xieħ li żagħżugħ. Din it-trasmissjoni iniqsa ħafna llum u qed issir dejjem iżjed hekk għall-ġenerazzjonijiet il-ġodda. Għaliex? Għax din iċ-ċiviltà ġdida għandha l-idea li x-xjuħ huma materjal tajjeb biss għar-rimi. X-xjuħ għandhom jiġu mormija. Din hi brutalità. Le, m'għandux ikun hekk. Ir-rakkont dirett minn persuna għall-oħra għandu toni u modi ta' komunikazzjoni li ebda mezzieħor ma jista' jeħdilhom postom. Xieħ li jgħix fit-tul u jikseb id-don ta' xhieda ċara u appassjonata tal-istorja tiegħu huwa barka li xejn ma jista' jeħdilha posta. Aħna kapaċi narfu u nweċħu dan id-don ta' xjuħ? It-trasmissjoni tal-fidi u tas-sens tal-ħajja illum qiegħda tfittex din it-triq ta' smieħ ta' xjuħ. Jien nista' nagħti xhieda personali ta' dan. Il-mibeda u r-rabja għall-gwerra jien tallimthom minn nannu tiegħi li kien iġġieled fil-Pjav fl-1914. U għaddi li din ir-rabja għall-gwerra? Għax kien jirrakuntali id-batijiet tal-gwerra? U dan mhux ħadd itgħallmu mill-kotba u bl-ebda mod ieħor, imma hekk titgħallmu billi n-nanniet jadduh li nepotijiet.
U dan xejn ma joħodlu postu, it-trasmissjoni tal-esperjenza tal-ħajja min-nannijiet għan-neputijiet. Illum dan b'xorti ħażina mhuwiex hekk, u n-nannijiet naħsbu fihom bħalli kieku kienu materjal għall-iskart. Le, huma l-memorja ħajja ta' poplu. U ż-żgħażagħ u t-tfal għandhom jisimgħu lin-nannijiet. Fil-kultura tagħna hekk politikament korretta, din it-triq bħal tidher imxekkla b'ħafna modi, fil-familja, fis-soċjetà, fl-istess komunità nisranija. Xi ħadd qed jipproponi saħansitra li neħħu t-tagħlim tal-istorja għax jarawha bħala informazzjoni żejda dwar dinjiet li m'għadhomx attwali, li qed naqqas mir-riżorsi għall-arfien tal-preżent. Għax bħal dak li qallu aħna twelidna l-bieraħ. It-trasmissjoni tal-fidi minnaħal oħra spess iniqsam il-passjoni propja ta' storja li nexet. Nittrażmettu l-fidi ma jfissirx ngħidu l-affarijiet bla bla bla, ifisser ngħidu l-esperjenza tal-fidi. U allura diffiċilment nistgħu nħajru lil min jagħżel l-imħabba għal dejjem, il-fedeltà għall-kelma li kunta, il-perseveranza fid-dedikazzjoni, il-ħniena għall-uċċuħ miġruha u mżebilha, iva l-istejjer tal-ħajja għandhom jinbidlu f'xhieda. U x-xhieda għandha tkun lejali. Żgur li mhix lejali l-ideoloġija li tgħawweġ l-istorja skont l-iskemi tagħha. Mhijiex lejali l-propaganda li tadatta l-istorja għall-promozzjoni tal-grupp tagħha. Mhux lejali nagħmlu mill-istorja tribunal li fih nikkundannaw il-passat kollu u niskuraġġixxu kull xorta ta' futur. Ninkunu lejali jfisser nirrakuntaw l-istorja kif inhi. U jista' biss jirrakkunta min qiegħa. Għalhekk importanti ħafna nisimgħu lix-xjuħ, nisimgħu lin-nannijiet, importanti li t-tfal jiddjalogaw magħhom. Il-Vanġeli infushom jirrakkuntaw b'mod onest l-istorja mbirka minn Ġesu mingħajr ma jaħbu l-iżbalji, in-nuqqas ta' ftehim u saħansitra tradimenti tad-dixxipli. Din hija l-istorja, hija l-verità, din hija xhieda. Dan huwa d-don tal-memorja li l-anzjani tal-Knisja trasmettew sa mill-bidu billi għaddewa min id għall-oħra lill-ġenerazzjoni ta' warajhom. Nagħmlu sew nistaqsu kemm qed nagħtu valur lil dan il-mod ta' trasmissjoni tal-fidi fil-passaġġ tax-xhieda mill-anzjani tal-komunità għaż-żgħażagħ li jinfetħu għall-futur. U hawn tiġini f'moħħi ħaġa li qed ħafna drabi imma irid intennija. Kif naddu għal-fidi? Hawn dan il-ktieb ħa studjah. Le, ma nistgħux naddua hekk il-fidi. Il-fidi naddua bid-dialett, jiġifieri bid-diskors kif ngħiduh fil-familja, bejn in-nannijiet u n-neputijiet, bejn il-ġenituri u n-neputijiet. Il-fidi naddua dejjem bid-dialett, b'dak id-dialett familjari u esperjenzali li nitalmuh mis-snin. Għalhekk importanti ħafna dialogu fil-familja, id-dialogu ta' tfal ma' n-nannijiet li huma dawk li għandhom l-erf tal-fidi. Xi kultant jiġrili li noqgħod nirrifletti fuq din l-anomalija. Il-katekiżmu tal-bidu tal-ħajja nisranija b'mod ġenerus ħafna illum jixrob mill-kelma ta' Alla u jitrażmetti t-tarif mirqum sew fuq id-dommi, fuq il-morali tal-fidi u fuq is-sagramenti. Imma spiss jonqos l-arfien tal-Knisja li titwielet mis-smieħ u mix-xhieda tal-istorja reali tal-fidi. U tal-ħajja tal-komunità ekklesjali mill-bidu sa żmienna. Minn xkun itna nitalmu l-kelma ta' Alla fil-klassijiet tal-katekiżmu. Imma l-Knisja nitalmuha minn żożitna fil-klassijiet tal-iskola u fil-medja tal-informazzjoni globali. Ir-rakkont tal-istorja tal-fidi għandu jkun bħal kantiku ta' Mosè, bħax-xhieda tal-Vanġeli u tal-Atti tal-Apostli. Jiġifieri storja li kapaċi tevoka mill-ġdid b'mod imqanqal il-barkiet ta' Alla u b'lealtà n-nuqqasijiet tagħna. Tkun ħaġa sabiħa kieku sa mill-bidu fil-mixjiet ta' katekeżi kun hemm anki drawwa li nisimgħu mill-esperjenza li jgħixu l-anzjani, l-istqarrija ċara tal-barkiet li huma rċivew minn Antalla li jeħtieġ inħarsuhom,
u xxieda lejali tal-infedeltajiet tagħna li jeħtieġ insewwu u nikkoreġu. L-anzjani jitħlu fl-art mweda li Alla jixtieq għal kull nisel meta joffru liż-żgħażagħ l-inizjazzjoni sabiħa tax-xhieda tagħhom u jgħaddu l-istorja tal-fidi, il-fidi fid-djalett, dak id-djalett tal-familja, dak id-djalett li jgħaddi mix-xjuħ għalanti ż-żgħażagħ. Allura mmexxija mill-Mulej Ġesu, anzjani u żgħażagħ jitħlu flimkien fis-saltna tiegħu ta' ħajja u mħabba. Imma l-kol flimkien, il-kol fil-familja, b'dan it-teżor kbir li hija l-fidi trasmessa bid-djalett. Grazie.